Neil DeMarco ħaseb li għax għandu sfida fit-taħdit mhux se jitħalla jitkellem fuq it-televiżjoni. Fil-programm Kuxjenza Neil beża li se jiġi ġġudikat għax meta kien l-iskola ħafna tfal kienu jajruh bid-diżabilità tiegħu. Neil qal li għamel il-kuraġġ għax irid verament jispira lil ħaddieħor jgħix ħajja pożittiva. Għaddejt ukoll minn bullying? Minn ċertu. Veru, l-iskola? Skola. Mux kienu jgħidulek, per eżempju? Kiena disabled u għaxina ek u għaxinek. Neil kien parti minn triplets. Bommu Sherin qalet li ta' 26 ġimgħa u lieda twildu u tqedu f'inkubatur fl-NPICU f'Mater Dei. Qalet li ftit wara li weldet ingħatat l-aħbar li t-tifla mietet. Fil-waqt li miż-żewġ subien wieħed twieled b'saħħtu u Neil sofra minn emoraġija f'rasu. Neil wara raba ġurnata kellu brain hemorrhage għalli bħal meta bniedem ittieħ stroke. Neil qed jistudja l-MCAST għal degree fil-marketing u qed jaħdem ħafna biex ikompli avvanza fil-karriera tiegħu anki barra minn Malta. Qal li ma jrid iħalli xejn iwaqfu u għalhekk irid jitkellem fil-pubbliku għax ma jridx li n-nies ibatu fis-silenzju jekk għandhom sfida bħal tiegħu. Kemm jista' jkun ma jaqtawx album. Ovvjament tkun diffiċli u sfida, imma kemm jista' jkun ma jaqtawx album. Infermiera fl-NPICU Isabel Bartoli kienet tieħu ħsieb lil Neil meta kien tarbija u baqgħu ħbieb sal-lum u tajt li Neil huwa ta' eżempju kbir għas-soċjetà għax minkejja li għandu affett ta' apoplesija l-intelligenza tiegħu hija kbira, jistudja u determinat li jagħmel is-suċċess f'ħajtu. Minn barra l-intelligenza Neil għandu sensittività kbira għall-uġigħ tan-nies u fejn jista' jagħti kliem ta' wens u ta' kuraġġ għal min hija tibati.